Hemm bżonn ta' kompetenza biex l-ekonomija titmexxa aħjar milli tmexxiet fl-aħħar 5 snin. Matul din is-sena l-ekonomija kibret anqas minn nofs tal-li kienet ibassar il-Gvern, mhux minħabba l-qagħda internazzjonali imma l-problema kien is-suq lokali. Fi kliem ieħor jgħid Joseph Muscat għaliex il-familji mhux qed jibqalhom flus fil-but. Għalhekk hemm bżonn tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd. Il-Prim Ministru qed jaqta' qalb in-nies. Qed jaqta' qalb in-nies u qed jaqtalhom qalbhom minħabba l-inċertezza politika li rnexxielu joħloq u li qed tipperikola l-postijiet tax-xogħol. Lill-familji u n-negozji nagħmluhom il-kuraġġ li l-affarijiet se jmorru aħjar bi gvern ġdid. Il-kap tal-Oppożizzjoni fakkar kif l-istess ġurnata li l-Gvern kienet iħabbar il-budget minn Brussell għall-ewwel darba inkludew lil Malta bħala wieħed mill-14 pajjiż li għandhom bżonn li tiġi eżaminata l-ekonomija tagħhom b'mod urġenti. Ir-realtà tal-ekonomija tal-kċina hija li l-familji għandhom inqas flus fil-but. Qed jaraw il-prezzijiet dejjem jolew u l-pagi qegħdin iwasslu anqas. Il-familji mhux qegħdin jimmaġinaw meta jħossuhom hekk. Il-fatt li s-saħħa tal-pagi f'Malta naqset jindika bl-aktar mod ċar li b'ċertu eċċezzjonijiet ix-xogħol li qed jinħoloq mhux ta' kwalità tajba biżżejjed. Joseph Muscat qal li l-budget jinjora li l-qatt żdied ta' 8 xahar konsekuttiv u llum in-numru ta' long-term unemployment huwa f'livell rekord għall-aħħar 5 snin. Dan kollu ġara għaliex il-Gvern m'għadux jifhem l-ekonomija u ħad deċiżjonijiet ħżiena dwar l-enerġija, ħonoq l-inizjattiva bil-burokrazija u għab aktar spejjeż fuq in-negozju. Il-kap tal-Oppożizzjoni fisser lill gvern bħala irresponsabbli għaliex kien jaf li jeżisti l-periklu li ma jgħaddix il-budget iżda minflok ħal passi neċessarji baqa' granfat mas-siġġu tal-poter u issa l-Gvern qed jilgħab bl-għajxin tan-nies billi jdaħħal it-taxxi tal-budget b'mod immedjat imma jkaxkar saqajh fuq il-benefiċċji tal-budget. Aħna li nagħmlu min-naħa tagħna ninserħu moħħ il-ħaddiema, inserħu moħħ il-pensjonanti, inserħu moħħ l-istudenti li jekk dan il-Prim Ministru jipprova jilgħab bl-għajxin tagħhom, gvern ġdid immexxi minni jagħti żieda għall-għoli tal-ħajja u l-benefiċċji għall pensjonijiet minnu fih u blura mill-ewwel ta' Jannar tal-2013.